Raymond kien jaħdem bħala kaxxier f'uffiċċju. Kont ngħaddi minn qudiemu kuljum jienu sejra l-iskola, kelli biss 16-il sena. Darba minnhom waqqafni u saqsini biex noħroġ miegħu. Qedtlu iva, iżda bosta nibqgħu fejn jarana missieri? Dak kien żmien ieħor. Għadda żmien u bil-barka ta' missieri żżewwiġna. Rabbejna 4 ibniet flimkien. U mhux mingħajr problemi tafx. Biżmien Raymond beda jgħid dejjem iktar. Qisu kien dejjem jibża li ħajitlifni. Murajdlu li kelli nkun jien li nitilfu. Filli kien raġel li bih is-saħħa u filli taħat tak ta' qalb u baqa' sejjer. Kien żmien ikraħ għalija. Iżda l-mulej rrid li laqqani ma' Franz. Kien armelu wkoll u diġà kellu 6 tfal. Forsi taħsbu li kienet xi ħaġa kbira din, iżda konna ngħixu bħala familja waħda. Il-mulej tagħna 10 snin ta' mħabba qabel mal-mewt reġgħet ħallitni waħdi. Din id-darba domna 6 xhur niġġildula. Fl-aħħar kelli naċċetta li tlift. Insomma, forsi ma tlift xejn. Għandi 10 tfal li jħobbuni hawn f'did-dinja u 2 tirġiel li jħobbuni fid-dinja l-oħra.